Jirna xilna nsibu kreatur Malti ieħor, għandna l-William Martin, hawnhekk għandna robot. Għadi xi ħaġa li ħafna nies jużawha ir-Rubik Cube. Inti biex tibni robot biex jisolvija, naħseb inti trid tkun taf ukoll biex tissolvija. Mhux neċessarjament, fil-fatt ma konx naf insolvija qabel. Rajt is-soluzzjoni x'inhi, ovvjament daħħal ta' ġol program. Translita dik is-soluzzjoni ħanajtek ġewwa program. X'i jagħmel jiġifieri dar robot mela? Bażikament dar robot trid ikun l-ewwel net kapaċi li jdawwar il-paċ kif intaw. Hawnhekk għandi fejn poġġi Rubik Cube u dak kollu li qed jiġi qed jiġi minn taħt. Bażikament. Dan huwa motor, dan huwa stepper. Moto, un bata għonek għandi bazzikament dak li najdlu jena il-clamp. Il-clamp bazzikament qed jinżel fuq il-cube. Biex iżomm il-cube. Biex iżomm il-cube postu. Il-ġiex lejer ta' fuq, ħalli l-lejer ta' taħt meta stepper motor tiddur. Is-snejjina bdejja żammejta u dawwar ktaħ. Bażikament bħala Rubik's Cube dara two options. Waħda minnhom hija jew l-optimal solution li ta' super computers ta' dawn li jagħmlu bl-inqas moves possibbli. Bl-inqas moves possibbli. Dak ma kienx l-iskop tiegħi, l-iskop tiegħi kien li għalqas kapaċi insolvi Rubik's Cube bil-robot li. Bil-robot li bdejt inti. U interessanti kollha parts tal-Lego ġifieri. Kollha parts tal-Lego ħli fil-PCBs bażikament. Eżatt dawk ma' electronics. L-electronics kull mandi għandi board hawnhekk li tikkontrolla dal-mutur u dal-mutur hawnhekk. Għandi dal-mutur biex jikontrolla s-servo motor tal-clamp biex jizum f-postu u jirġa jinizlu u ovvjament taħt għandi hawnhekk l-electronics tal-stepper motor. U fatti jatnera għu fatti USB wire li normali jinizlu. Ovvjament għandi tlet USB connections deħlin fil-computer biex jikontrolla u l-PCBs. Mela, issa ġifri biex nittestijaw, xin l-għu ħagġi, xin l-għu ħagġi naħawdu l-għu naħseb il-Rubik Cube. Dan għu l-Cube normali. Normali. Just a simple shuffle. Eżat. Ovvjament, issa jena rrit nati l-informazzjoni l-PC. Kull ġemp għandu kulur, ħanajtek, il-parti ċentrali tal-ta' kull naħa, dik hija fissa, and there's only one color, jew white, jew blue, yellow, red, green, u orange. Bata għandek 12 edges li għandhom ġiex kuluri, u fl-ħar minnettu bata għandek il-kantuniri li għandhom tlet kuluri kull wieħed. Importanti ovvjament għal-program li ikun jaf eżattament kull ġemp, kull part, kull kulur fej jgħat eżattament ta' tini moment in time. Issu u għet jaraħ bajnejn. Għax titlef dik, ovvijament titlef il-soluzzjoni. Għax u ħajam il-soluzzjoni skont kif qed tgħidlu li jgħidha l-skrin. Mela bażikament jiena se ndaħħal issa hawnhekk il-ġemp il-blu, mela qed ngħid jiena white, blue, orange. Nappoġġi il-cube white on top, red in front. Alright, nappoġġu cube ġo robot. Okay. Pass li jmiss, ġifieri il-programm jiġi solvi Is-solution, għabda ma jibda jħaddem il-robot. Correct, yes. Wissa beda l-proċess. Dik l-esta ġifiri. L-esta ġifiri, forsi damet 20 seconds, 25 seconds. Issa, next step u għalli s-software jibat, ovvjament, l-instructions l-robot. L-robot. Issa, bażikament, għawnek għandi s-soluzzjoni kollha. Nafas il-buttuna Go Robot. Mela, u għamilna issa demo għet jurina li kolla l-esta u kifet naraw il-Rubik Cube solvuta. That's it.